L-għada li l-Gvern talab li jissir inkjesta interna b'urġenza dwar il-każ ta' persuna li intortament spiċċat il-ħabs, il-Bord tal-Pulizija immexxi mill-Imħallef Franco Depasquale ta' bidu għall-investigazzjoni fuq dan il-każ. Franco Depasquale li huwa chairman ta' dan il-bord u li ilu jmexxi dan il-bord minn meta twaqqaf 10 snin ilu, qal li l-Bord tal-Pulizija jaħdem indipendentament mill-Korp tal-Pulizija. Qal ukoll li l-irwol tal-bord huwa wieħed konsultattiv u li jagħmel rakkomandazzjonijiet. Għalhekk wara li l-bord lesti rapport fuq dan il-każ jintbagħat lill-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Soċjali, lill-Kummissarju tal-Pulizija u lill-persuna li tkun għamlet l-ilment. Il-Gvern ordna inkjesta interna b'mod immedjat fih dan il-Korp tal-Pulizija wara l-każ ta' identità żbaljata in konnessjoni ma' investigazzjoni tal-Pulizija. L-Imħallef Depasquale żied jgħid li dan ir-rapport mhux ser ikun pubbliku. L-ewwel seduta ta' dan il-bord saret is-sibt wara nofsinhar biex tistabilixxi b'mod mill-aktar ċar u trasparenti il-mod kif seħħew l-avvenimenti u l-passi li għandhom jittieħdu. Il-każ jitratta fejn raġel spiċċa l-ħabs innoċentament wara nuqqas ta' ftehim bejn taqsimiet differenti fil-Korp tal-Pulizija. F'din l-ewwel laqgħa der quddiem il-bord il-Kummissarju tal-Pulizija Peter Paul Zammit. L-Imħallef Depasquale qal li r-rapport se jitlesta fi ftit ġimgħat hekk kif il-każ mhuwiex wieħed ikkumplikat. Tard il-ġimgħa fil-għaxija l-Qorti fetħet b'urġenza fejn ir-raġel Luke Borch ta' 27 sena minn Birkirkara ġie illiberat fuq digrit tal-Qorti. Huwa kien akkużat li seraq ftit anqas minn 700 euro waqt hold-up f'Birkirkara il-ġimgħa l-oħra, iżda ma natax il-ħelsien mill-arrest u nżamm fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Iżda mill-filmat ta' CCTV li ġew elevati minn fuq il-post kien jidher ċar li d-deskrizzjoni ta' Borch ma kinitx taqbel ma' min verament wettaq dan il-hold-up. Borch tressaq il-Qorti mill-Pulizija mid-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali. Iżda l-ġimgħa filgħodu b'sorpriża għal ħafna fil-Qorti, il-Pulizija din id-darba tad-distrett immexxija mill-Ispettur Elton Taljana li oriġinarjament kien beda jinvestiga dan il-każ, ressaq il-Qorti lil Roderick Grek ta' 22 sena minn Birkirkara. Grek ammetta li kien hu li wettaq il-hold-up tant li anke tal il-Pulizija il-balaklava u l-arma tan-nar tal-plastik li uża fis-serqa. Grek intbagħat 12-il xahar ħabs sospiżi għal sentejn u tpoġġa taħt ordni ta' superviżjoni. L-Ispettur Taljana spjega lil qorti li Luke Borch kien tressaq mid-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali u dan wara nuqqas ta' komunikazzjoni fih dan il-Korp tal-Pulizija.